Fil-jiem li ġejjin għandhom isiru t-testijiet ballistiċi sabiex jikkonfermaw bi preċiżjoni il-materjal li bih inħadmet il-bomba li ħallit mejta lill-blogger Daphne Caruana Galizia fil-jum ta' Tnejn. L-ispekulazzjoni li teżisti bħalissa hija li din il-bomba setet kienet magħmula minn Semtex, materjal li ma jinsabx għal beħ fis-suq lokali u allura seta ddaħħal illegalment. F'intervista ma' One News fil-jum ta' Tlieta, l-ex brigadier Morris Kalleja irremarka li Semtex kien jintuża fil-passat f'pajjiżna. Dari qed nitkellem fuq is-70-80 l-esplosiv kien ikun minn dawn li jużaw fil-barrieri pereżempju, però mbagħad kellna proċedura aħna l-armata li l-esplosiv jinżamm kollu l-fortizza tal-Mosta. Dawn it-testijiet ballistiċi bla dubju se jkunu parti kruċjali mill-investigazzjoni li għaddejja fuq id-delitt ta' Caruana Galizia. Matul il-jum tal-erba' komplet l-investigazzjoni brabta mal-qtil tal-blogger Daphne Caruana Galizia. L-esperti forensiċi komplew iduru iż-żona tal-madwar sabiex jiġbru l-evidenza kollha possibbli. Mill-aħħar żviluppi brabta ma' dan il-każ, ġisem Daphne Caruana Galizia ittieħed minn fuq il-post sabiex tkun tista' ssir l-awtopsja fuqu. Dan tneħħa minn fuq ix-xena tar-reat fil-lejl ta' bejn it-tlieta u l-erba' wara li tħalla fuq il-post minn meta seħħ id-delitt u kien stabbilit li spiċċa f'5 biċċiet. It-temp sabiħ li kkaratterizza l-jum tal-erba' għamilha iktar faċli lill-esperti forensiċi sabiex jaħdmu bil-kumdità. Lebsin l-ilbies abjad huma komplew josservaw diversi bnadi tal-madwar fosthom il-parti ta' triq fejn seħħet l-ewwel splużjoni u l-għalqa li tinsab quddiem dik li fiha spiċċat il-maġġor parti tal-karozza li kienet qed issuq Daphne Caruana Galizia. Ix-xena tar-reat inqasmet f'diversi partijiet sabiex l-istess esperti ikunu jistgħu jaħdmu aħjar filwaqt li jistgħu jirreferu għal żoni speċifiċi faċilment. Il-fdalijiet tal-Peugeot 108 kienu għadhom fuq il-post, flimkien mat-tinda li nbniet madwar il-parti l-kbira tal-istruttura tal-karozza li baqgħet maquda. Dan filwaqt li triq il-bidnija baqgħet magħluqa traffiku, bl-unika vetturi li setgħu jgħaddu kienu dawk tal-Pulizija u tal-Forzi Armati ta' Malta. B'kuntrarju għal dak li seħħ fil-jum ta' Tlieta, ftit li xejn kien hemm moviment fl-istess triq u għaldaqstant l-esperti forensiċi setgħu jaħdmu fil-kwiet hekk kif il-ħsejjes kienu minimi ħafna. L-istennija issa hija għal wasla tal-esperti mill-Federal Bureau of Investigation. L-inkjesta qed titmexxa mill-Maġistrat Anthony Vella.